Illum ħanitkellmu dwar il-ħajja ta' San Luigi di Sa, kbir ta' Franza u mexxej ta' żewġ kruċjati. Fis-sena 1197 Saladin ħal belt ta' Ġerusalemm wara l-battalja ta' Ħatin. Din il-ħaġa waslet biex bosta slaten tal-Ewropa jmorru fuq il-kruċjata. U fil-fatt, fis-sena 1092 it-tielet kruċjata ħadet il-belt lura l-belt ta' Akri u Ġaffa. Madankollu, il-kap tal-kruċjata, r-re tal-Ingilterra, Riccardo, magħruf bħala l-qalb tal-Jun, ma rnexxilux jieħu Ġerusalemm. Fl-1204 tnediet kruċjata oħra, raba kruċjata, iżda din ġiet iddevjata u minflok ma attakkat l-Musulmani attakkat il-belt nisranja ta' Kostantinopli u sakkeġġata. Dan l-attakk kienu kundannat mill-Papa, iżda ġab firda bejn l-insara tal-Vant u tal-Punent li għadha tinħass llum. Fl-1217 il-ħames kruċjata invadit l-Eġittu biex minn hemm mbagħad tieħu lura Ġerusalemm. Iżda din falliet. Essenzjalment il-kruċjati nqabdu fuq xmara Nil u kellhom iċedu. Bil-banda l-oħra fl-1227 seħħet is-sitt kruċjata. Ir-re Federiku II Hohenstaufen, l-Imperatur tal-Ġermanja u re ta' Sqallija, ħalura Ġerusalemm billi innegozja mas-Sultan tal-Eġittu. Sa dan it-tant fl-1244 il-belt tal-Ġerusalemm reġgħet inħatfet mill-Musulmani, din id-darba minn grupp ta' Musulmani illi kienu ħarbu mill-Asja ċentrali hekk kif warahom kien hemm jiġru l-Mongoli u daħlu fis-servizz tas-Sultan tal-Eġittu u reġgħu ħadu lura Ġerusalemm. Għall-aħħar darba Ġerusalemm waqgħet fid-dejn il-Musulmani u damet taħt idejhom sal-1917. Illum ħanitkellmu fuq Luigi di Sa, ir-re qaddis tal-Eġittu u l-mexxej ewlieni tal-Medjuevu. Luigi di Sa, magħruf ukoll bħala San Luigi, kien wieħed mill-aktar rejiet prominenti ta' Franza medjevali. Twieled fil-25 ta' April 1214 u sar re fl-età żgħira ta' 12 sena wara l-mewt ta' missieru Luigi 13. Ir-renju tiegħu li dan bejn l-1226 u l-1270 kien immarkat minn politika interna li kienet stabbli, kemm dan imexxi ġab stabilità fi Franza. It-tmexxija tiegħu kienet waħda ġusta u dejjem ħadem sabiex ikun re ġust u re li jista' juri ġustizzja ma' minnu fil-bżonn. U l-ħidma tiegħu kienet waħda reliġjuża. Ħadem sabiex is-soċjetà Franċiża ssir waħda nisranija. Din il-ħajja u din il-ħidma tiegħu ta' re waslet li saħansitra wara mewtu jsir jiġi kanonizzat fl-1297 mill-Papa Bonifazju VIII. Iżda Luigi jibqa' maqjus bħala simbolu tal-re perfett, huwa l-ideal tal-re perfett nisrani. Il-ħajja u l-imġiba tiegħu kienet dak li hu mistenni minn re nisrani illi kapaċi imexxi u fl-istess waqt iqaddes is-soċjetà li hija taħt il-ħakma tiegħu. Luigi twieled f'Poissy, qrib Pariġi, u kien it-tmien wild ta' Luigi VIII u ommu Blanche ta' Kastilja. Ir-Reġina Blanche ta' Kastilja. Minn età żgħira ommu kienet influwenza kbira fuq il-ħajja tiegħu, partikolarment fuq il-fidi nisranija qawwija tiegħu. Meta sar re fl-1226, il-mexxejja Franċiżi ġabu lil Blanche għal xi ngħidu żgħir, ovvjament kien għadu tifel, bħala ir-reġġenti ta' Franza. Ġifieri bażikament Blanche ommu kienet għalkemm kienet ommu kienet tmexxi f'ismu, kienet tmexxi l-Franza f'ismu. U ħadet ħsieb il-gvern sakemm Luigi sar aktar matur, seta' jikber u jsir re. Fil-fatt imbagħad fl-1234 iżżewweġ lil Margherita ta' Provence u minn dan iż-żwieġ kien simbolu ta' alleanza politika kif ukoll relazzjoni personali intensa bejnu bejn martu kien hemm l-imħabba, però wkoll kienet alleanza li għaqdet il-Franza bħala saltna waħda. Minkejja li kellu responsabbiltajiet kbar militari amministrattivi, Luigi kien ukoll bniedem li ħaħsib familtu. Kien jieħu ħsieb il-martu l-uliedu ġaqat ma ħalla il-ħidma tiegħu tmur fin-nofs il-ħajja familjari tiegħu.
Luigi kien magħruf bħala bniedem ġust u ġentili, impenjat biex itejjeb il-ħajja tal-poplu tiegħu. Kien jagħmel bin kollox biex mill-iktar bniedem potenti ta' Franza għall-iktar persuna omli jagħmel li tiġi moqdija b'mod ġust. Waqqaf sistemi ġudizzjarji li permezz tagħhom li llum iqushom bħala moderni. Dawn kienu jinkludu dritt ta' appell dirett lill-kuruna. Jekk xi ħadd ikun sofran ġustizzja minn xi nobli tal-lokal, Luigi kien jisimgħu u jara li isseħħ il-ġustizzja miegħu. Il-ġustizzja tiegħu kienet magħrufa mal-Ewropa kollha, tant li kienu jgħidulu l-arbitru l-imħallef tal-Ewropa u ħafna drabi kien jipparteċipa personalment f'dibattiti u sentenzi. Huwa kien jiddefendi r-reliġjon speċjalment mill-ereżija, ħada kontra kidbiet eretiċi, kif ukoll ħada kontra t-tixrid tal-ereżija, iżda fuq kollox ħada kontra l-inġustizzja fi Franza. Tant li tejjeb il-kontroll fuq il-vassalli tiegħu dak li ma taħtu u kontribwixxa biex Franza ssir nazzjoni ċentralizzata u jkollok liġi waħda ġusta ma' kulħadd. Luigi ħeġġeġ il-kummerċ u żied l-importanza ta' Pariġi bħala ċentru kulturali u intellettwali. Fuq kollox Luigi kien impenjat biex jiddefendi bi sħiħ il-Kristjaneżmu u stess kien jgħix ħajja devota. Kien iqatta' ħin fit-talb fil-fatt sal-lum għadna wieħed jista' jmur jara l-kappella fejn kien jitlob is-Sainte-Chapelle ftit il-bogħod minn Versailles ġewwa Pariġi, kif ukoll kien ukoll sponsor ħanedwek kien hemm anki biex jiġi dekorat u msebbaħ il-Katedral ta' Notre Dame. Huwa kien wieħed mill-protetturi tal-Knisja Kattolika, bena ħafna kappelli inkluż il-famuża Sainte-Chapelle ġewwa Pariġi. Li għadha sal-lum jekk tmur tara għandek ġmiel arkitettoniku kif ukoll ħafna relikwi sagri illi għadhom sal-lum hemmhekk preżenti għad-devozzjoni ta' dawk li jemmnu. Issa Luigi kien huwa magħruf għaliex ħasem f'żewġ kruċjati illi kellhom l-effett tagħhom. Huwa ħasem fil-kruċjata bejn 1248-1254 magħrufa bħala s-seba' kruċjata. F'din il-kruċjata Luigi mar l-Eġittu, attakka l-Eġittu sabiex iġiegħel is-Sultan tal-Eġittu jagħtih lura Ġerusalemm. Għal-bidu l-kruċjata kienet bdiet b'suċċess meta ħadu l-belt ta' Damjetta. Saħansitra mument minnhom ir-re is-Sultan tal-Eġittu kien lest li jinnegozja, madankollu beda jiġebed fil-ħin u Luigi qasam ix-xmara Nil mar biex jiġġieled kontra l-Musulmani, però fil-battalja ta' Mansura il-forzi nsara ġew mdawwimmu l-Musulmani u kellhom iċċedju. Issa hawnhekk tidher il-kobor tiegħu. Għaliex meta kien maqbud priġunier l-istess Musulmani qabdu ġew impressjonati mis-sens majestus tiegħu ta' majestà, ta' nobiltà, ta' kavallerija, tant li kien jismgħuh tajjeb u rispettawh. Fil-fatt wara li nnegozja l-ħelsien tiegħu u tan-nies tiegħu, meta kien priġunier kien stmat tajjeb, il-Sultan tal-Musulmani kien ordna jiġi stmat tajjeb. Wara ġie meħlus Luigi mill-priġunirja tiegħu baqa' fl-art imqazza f'dawk l-artijiet li kien għadhom f'idejn l-insara. U f'dak iż-żmien li kien li dam, speċjalment f'Akri, f'Ġaffa u fil-madwar, saħħaħ id-difiża bena kastelli, bena fortezzi nistgħu ngħidu li għalkemm l-għan prinċipali jerġa' Ġerusalemm falla, però fi żmien li dan fil-Lvant Nofsani, Luigi irnexxielu isalva dak li kien fadal mill-artijiet f'idejn l-insara fil-Lvant Nofsani. Għall-inqas ta' jisu mal-50 sena ħajja l-saltna ta' Ġerusalemm. Ġerusalemm ma ħadix, imma l-kumplament tas-saltna irnexxielu jsaħħaħha. Tant illi meta telaq mill-art imqazza il-preżenza nisranija kienet aktar b'saħħitha milli meta kien wasal l-ewwel darba. Fil-fatt nistgħu ngħidu bena fortifikazzjonijiet u ġab lura d'ordni fid-diżordni li kien ħalla wara il-perjodu bejn Federiku t-tieni u l-waqgħa ta' Ġerusalemm għat-tieni darba. Ġi dak il-perjodu ta' diżordni intemm u meta telaq mill-art imqazza Luigi disa
irnexxielu iħalli warah stat organizzat mingħajr diżordni. Nistgħu ngħidu li l-preżenza nisranija ġiet salvata fl-ewwel kruċjata li għamel Luigi Disa. Madankollu, it-tieni kruċjata li seħħet fl-1270 ma kienx daqshekk riżultati pożittivi. Li ġara kien li il-familja ta' Luigi Disa, ħuh, Karlu Tanġu, kien laħaq ta' sqallija. Madankollu kellek rivolta jgħidu l-Vespi Siċiljani u kellek ħafna nkwiet u kellek ħafna edewa tiegħu li sabu refuġġju ġo Tunes. Sa dan it-tant waslitlu l-aħbar li ve Luigi Disa illi ve ta' Tunes kien les li konverti u jistenna u li jsir nisrani. Kull ma kellu jagħmel ħaseb li jmur bl-armata tiegħu ve ta' Franza u meta jkun bil-preżenza armata tiegħu ve ta' Tunes jisir nisrani. Iżda hawnhekk kien l-iżbal tiegħu. Niżel ġewwa Tunes għad jistenna illi ve ta' Tunes isir nisrani u joħroġ iltaqa' miegħu, madankollu għadan l-assedju il-kamp tal-kruċjat inqabad bil-pesta. Luigi ma fetwatu l-pesta u miet, ħanajdu hekk, marit waqt li kien ġewwa l-Belt ta' Tunes. Il-mewt ta' Luigi kienet waħda traġika u ħallet effett ħażin anki fuq il-moviment tal-kruċjati. Para bistgħu ngħidu li Luigi Disa kien l-aqwa re medjevali ta' Franza, ħalla impatt anke fuq pajjiżu minħabba li rnexxielu jgħaqqad il-Franza bħala nazzjon organizzat, ħalla wkoll legat ta' tjieba u ġustizzja ta' ħaniena ma' minnu fil-bżonn u ġustizzja ma' kulħadd. Tant li fil-Medjuevu kien ikkunsidrat bħala mudell għal monarki medjevali u s-sens tiegħu tumiltà u servizz lejn in-nies għamluh figura unika fl-istorja Ewropea. Il-kanonizzazzjoni tiegħu seħħet fl-1297 u konfermat ir-rwol tiegħu bħala simbolu ta' qdusija u tal-ideal nisrani, speċjalment l-ideal tal-kavallier nisrani. San Luigi Disa huwa patrun ta' Franza u ħafna komunitajiet oħrajn madwar id-dinja. Bil-jum tal-festa jkun iċċelebrat fil-25 ta' Awwissu. Luigi Disa kien re straordinarju illi għaqqat il-ħajja politika mal-ħajja devota reliġjuża. L-imħabba tiegħu lejn il-ġustizzja u l-poplu kif ukoll l-imħabba tiegħu lejn Alla u dak li vitalla minnu u d-devozzjoni u l-lealtà dak li vitalla minnu hija eżempju sabiħ għal kull min għandu l-poter u lest li jużah kif suppost. Il-ħajja tiegħu hija xhieda ta' kif bniedem qaddis jista' jħalli impatt fuq il-ġenerazzjonijiet ta' warah. San Luigi Disa et Lopalina.